Ir-Ramla l-Ħamra, Hondo ir-Rumin u Marsal Forn Fawdex għal sena oħra reġgħu kisbu l-bandiera blu. Dan iċ-ċertifikat ifisser li l-bajjiet laħqu standards għoljin f'erba' kategoriji ewlenin, dik tal-kwalità tal-ilma, l-immaniġġjar tal-ambjent, l-edukazzjoni ambjentali u s-sigurtà fil-bajja. U magħhom issa żdiedet ukoll il-bajja ta' Xwejni li għall-ewwel darba ngħatat il-Beach of Quality Award. Il-President ta' Nature Trust Vincent Tart qal li dan huwa pass eqreb biex din il-bajja fit-Tramuntana Tawdex ikollha wkoll il-bandiera blu. Dawn laħqu 32 kriterja internazzjonali ta' bajja ta' eċċellenza li huwa onur għal din il-gżira u anke tajjeb għal kemm għall-att soċjali għan-nies u anke għall-att ekonomiku għat-turiżmu. Il-Ministru għal-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri irringrazzja lil Beach Management Team taħt is-supervizjoni tal-Intervention Team fih dan il-Ministeru għal-Għawdex u l-Ippjanar illi jaħdem bil-għallizom dawn it-tlet bnadar blu fil-waqt li jistinka wkoll biex aktar bajjiet f'Għawdex jiżdiedu ma' din il-lista. Qal li din iċ-ċertifikazzjoni tpoġġi aktar responsabilità peress li l-bandiera blu tirrikjedi minant l-awtoritajiet lokali u operaturi tal-bajjiet biex jilħuqu standards għoljin fl-erba' kategoriji ewlenin.